Nilqakom għal programm Mit-sena minn Fatima, programm li huwa mtella minni Father Hayden fl-okkażjoni taċ-ċentinarju tad-diritt tal-Madonna ġewwa Fatima. F'dawn il-programmi qegħdin nitkellmu dwar il-messaġġ tal-Madonna f'dawn id-diritt u kif nistgħu ngħixuhom fil-ħajja tagħna illum. Id-diritt ta' Fatima eżistijej huma diritt li ġew approvati mill-Knisja. Meta ngħidu approvati mill-Knisja, importanti nifhmu li l-Knisja tkun għamlet proċess ħieħ li fil-każ ta' Fatima dam numru ta' snin sakemm l-isqof tal-post wasal għal din il-discerniment u b'deċiżjoni li ħareġ bija huwa. Importanti nifhmu li l-Knisja fejn jitlu l-allegati diritt tal-Madonna għandha il-proċeduri tagħha biex tagħmel id-discerniment li huwa ħafna importanti. Knisja ma tistax taqbad tilqgħu temmen kull min jgħid li qed tidirlu l-Madonna, qed tkellmu l-Madonna, qed tkellmu Ġesu, etc. Knisja bi prudenza u b'responsabilità illi taqa' primarjament fuq l-isqof tal-post għandha id-dmir u l-obbligu li tagħmel id-discerniment tagħha. Sabiex dawk li mexxu l-Knisja jaslu għal ġudizzju definittiv eżistijej jekk hemmx il-ħidma tal-Ispirtu Santu f'dawk li jistgħu jkunu possibilment ta' diritt tal-Madonna, il-Knisja tuża ċerti kriterji fid-discerniment tagħha. Dawn il-kriterji ġew aġġornati f'dokument wara id-diritt ta' Fatima. Tajjeb ġifieri l-Knisja ġabret l-esperjenza ma' importanti li nkunu nafu l-Knisja kif timxi f'dawn l-affarijiet. Kienet nipprova nibnikom bil-mod qabel ma neħtlu fil-messaġġ ta' Fatima manka nikkwadraw il-messaġġ tad-diritt ta' Fatima mit-sena wara f'kuntest iktar wiesa ta' diritt tal-Madonna, Knisja kif tevalwhom xi jfisser għalina u bagħad naraw il-messaġġ pass pass. Kont qed ngħid dawn il-kriterji ġew aġġornati f'dokument li kien ħareġ mill-Kongregazzjoni tad-Dottrina tal-Fidi, ġifieri dik il-qasam fih dan il-Vatikan li jieħu ħsieb li t-tagħlim tal-Knisja ikun korrett. Dat-dokument fil-bidu kien dokument privat li kien ħareġ fil-25 ta' frar tal-1978 ma kien il-liki anka bej teoloġi stess li użawh u l-lum il-ġurnata nsibuh online anka fuq l-internet. L-isem ta' dan il-dokument iġib huwa hekk bl-Ingliż: Norms of the Holy Congregation for the Teaching of the Faith concerning the procedure for judging presumed apparitions and revelations, u kien iffirmat mill-Kardinal Seper. Fil-qosor eżistijej il-kriterji tal-Knisja nipprova niġborhom fi ftit huma dawn. L-ewwel ħaġa, Knisja tara ġirdu jinġabru b'mod eżatt il-fatti dwar il-ġrajiet biex wieħed jara li hemm ċertezza jew probabilità kbira li tassew qed jiġri jew ġara xi ħaġa. Kriterju ieħor huwa li jiġu studjati l-kwalitajiet personali ta' min ikun qiegħed jallega li qiegħed ikollu id-deriet dak nisulu l-viżjonarji fil-każ ta' tliet tfal ta' Fatima. U l-Knisja xtara fil-kwalitajiet tal-persuna, tara li jekk humiex persuni onesti, sinċira, humiex persuni giddieba, humiex persuni qarrieqa, is-saħħa mentali tagħhom, is-sinċerità, il-kooperazzjoni tagħhom mal-awtorità tal-Knisja, il-ħajja morali tajba tagħhom, il-ħajja tagħhom fil-ħajja ta' kuljum. Kriterju ieħor huwa li l-messaġġi li jridu jkunu ħilsa minn kull żball teoloġiku u għalhekk iridu jkunu jaqblu mal-Evanġelju u mat-tagħlim tal-Knisja. Punt ieħor huwa li d-deriet u l-messaġġi irridu jħallu frott u frott li jibqa', mhux frott tal-mument, entużjażmu għal-bidu, spiritu ta' talb, konverzjonijiet, ta' karità, imma mhux xi ħaġa tal-mument, imma xi ħaġa li tħalli l-frott li jibqa' għaddej. Ukoll il-Knisja teżiġi fid-discerniment tagħha li tara li minn fuq dar id-deritt jew il-messaġġi ma jkunx hemm lieħ ta' flus minn dawn id-deritt u r-rivelazzjonijiet. Il-Knisja tara wkoll li ma jridx ikun hemm atti serji li huma moralment gravi minn min jallega li qed tidirlu l-Madonna jew għandu xi rivelazzjoni minn Alla u minn dawk li huma assoċjati miegħha waqt li d-deriet ikunu għadhom għaddejjin. Il-Knisja tara wkoll jekk hux hemm diżordnijiet patoloġiċi, mart mentali ġifieri, jew kundizzjonijiet psikoloġiċi li jkollhom influwenza fuq
l-allegati deriet u messaġġi ġifieri tara kemm xi mart psikjatriku għaliex nafu li ċertu mart jista' jwassal persuna tisma' ilħna tara affarijiet u tgħid li tkellimna Ġesu u l-Madonna u l-Anġla tisin u ma jkun minnu xejn ovvjament jħassra xi marda, allura tkun teħtieġ l-attenzjoni partikolari li kollha bżonn dik il-persuna. Għalhekk il-Knisja kollha bżonn anke l-esperti ħalli tkun tista' tagħmel id-disċerniment tagħha. Dawn il-fatturi waslu għal stampa indikattiva jagħtuha stampa ftit ċara hekk l-awtorità tal-Knisja għalkemm ma tkunx stampa definittiva. Id-dokument ta' Knisja insisti li quddiem ġrajiet bħalma kienu ta' Fatima, l-awtorità tal-Knisja għandhom l-obbligu li jinformaw lilhom infushom u jagħmlu din l-investigazzjoni għaqlija. Imbagħad il-Knisja għandha options differenti x'tagħmel. Meta ssir investigazzjoni xierqa u riżultat ikun pożittiv, jiġifieri l-probabilità li hemm xi ħaġa ġenwina, l-awtorità tal-Knisja primarjament l-Isqof jista' jawtorizza xi forom ta' qima u devozzjonijiet, pereżempju ġewwa Fatima, l-Isqof approva d-deriet u approva anke l-kult lejn il-Madonna taħt it-titlu ta' Fatima. Din l-awtorizzazzjoni m'għandix tiġi mifhuma li l-Knisja qiegħda tgħid illi dawn ħafna drabi din tingħata fil-bidu hekk ċerta permess leġġer illi l-Knisja allura tkun għadha qed tara, imma l-affarijiet jidrilha li huma fis-sod. Il-Knisja eżistijaj dam tajt ftit ħiel tajjeb hemm aktar dettalji x'nista' ngħid. Il-Knisja tuża prudenza kbira fejn jidħol il-discerniment tagħha. U id-deċiżjonijiet tagħha ħafna drabi ikunu taħt tliet forom, hekk li ħanidhom kif jingħatu bil-Latin u nispjegahom xi jfissru. Il-ġudizzju wieħed mill-forom jista' jkun constat de supernaturalitate li tfisser. Deċiżjoni bħal din tittieħed f'każ li jirriżulta li hemm intervent sopranaturali u allura jkun approvat mill-Knisja. Jekk jingħata dan il-ġudizzju dan isseħħ wara ħafna snin normalment. Fil-fatti, il-każ ta' Fatima il-Knisja tat dan il-ġudizzju li ġie pruvat illi huwa fenomenu realtà sopranaturali. U Knisja tagħtu dan wara snin, ma tagħtux mill-ewwel. Ġewwa Fatima tagħtu fin-1930 meta d-deriet kienu fin-1917. U mbagħad għandek ġudizzju ieħor li l-Knisja ġilitati li huwa non constat de supernaturalitate. Deċiżjoni bħal din tittieħed meta ma jirriżultax li hemm intervent sopranaturali. Dan ifisser li jkun esklus l-ingann u l-fatt juri li jkun hemm lok ta' possibilità li hu intervent sopranaturali iżda f'dak l-istadju ma tkunx tista' tgħid li ġie esklus kull dubju. Ħafna drabi dan il-ġudizzju mhux mifhum biżżejjed u fil-midja malajr jiġi interpretat bħala li hemm xi ħaġa sopranaturali. Dan il-ġudizzju il-Knisja huwa biex ngħidu hekk ġudizzju intermedjarju, ġifieri jisma' la qed tgħid hu minn Alla laqqas qed tgħid mhuwiex minn Alla. Jiġifieri teskludi ċerti affarijiet imma ma tkun għadha ma kkonkludietx illi l-ħaġa hi minn Alla, tkun hemm bżonn forsi timmatura aktar. L-Isqof tal-post ikollu raġunijiet tiegħu. Ġifieri la iva u laqqas le. Imbagħad għandna id-deċiżjoni l-oħra illi tista' tingħata constat de non supernaturalitate. Deċiżjoni bħal din tittieħed meta jirriżulta b'mod ċar li m'hemmx elementi sopranaturali. Ġifieri din tkun deċiżjoni li l-Knisja jew tkun taf li hemm ingann, jew tkun taf li hemm jew tkun xi ħaġa li ġejja mix-xitan u l-Knisja tagħti din id-deċiżjoni. Ovvjament il-Knisja ma tagħtix ir-raġunijiet tagħha għad-deċiżjoni anke biex tipproteġi jekk kien hemm affarijiet li jkunu żbalji minn individwi tipproteġi l-individwi, ma minna l-oħra Knisja għandu l-obbligu li tipproteġi anke il-membri tagħha u l-soċjetà. Allura fil-prudenza tagħha tagħti il-ġudizzju mingħajr ma tagħti ħafna spjegazzjoni lix għalija tkun ħadet deċiżjoni kontrarja. Dan il-ġudizzju eżistijaj huwa ġudizzju li l-Isqof ikolli jagħmel bl-għajnuna ta' konsulturi tiegħu, bl-għajnuna ta' esperti li huwa qabad u fl-aħħar mill-aħħar huwa ġudizzju li hu jrid jagħmel fid-discerniment personali tiegħu fil-kuxjenza tiegħu quddiem Alla. U il-membri ta' Knisja importanti li jimxu mar-raj tagħhom ma jinfirdux minn mar-raj tagħhom f'ċirkostanzi bħal dawn.
inħallu il-Knisja dejjem tkun il-gwida tagħna. Issa, meta anka il-Knisja meta tagħti ġudizzju pożittiv bħalma ġara fuq Fatima, importanti nifhmu li il-Knisja ma tobbliga l-ħadd min-naħa l-oħra li jrid jemmen b'mod partikolari f'dik id-dera. Jiġifieri għalkemm il-Knisja approvat id-delitt ta' Fatima fin-1930 nerġa' ngħid, ħadd mhu obbligat li jemmen lil Madonna deret Fatima. U raġuni importanti nifhmu għaliex. Anke għaliex issib nies f'estremitajiet illi jridu bil-fors, per eżempju, jgħidu bil-fors tittemmem f'dik id-dera, ma ħanispjegaw ħarira. Id-delitt tal-Madonna eżistijaj ma jżidu xejn mal-kontenut tal-fidi tagħna. Jiġifieri, dera tal-Madonna anke meta hija vera, ma żżid xejn ma dak li aħna nemmnu. Jiġifieri dak li aħna nemmnu huwa kollu fil-Bibja u fit-talim tal-Knisja, fit-tradizzjonali tal-Knisja, huwa dak li aħna bil-virtu tal-fidi, jiġifieri nagħmluh bajnejna magħluqa biex ngħid hekk, aħna obbligati imsejħin illi nemmnu. Kull esperjenza spiritwali ta' kull individu, sew approvata mill-Knisja u sew mhux approvata mill-Knisja, ħadd mhu obbligati li jemmina. Għaliex mhu ħażid u tnaqqas xejn mal-fidi tagħna. Meta l-Knisja tgħid illi dera hija ġenwina, mela meta qaltilna li Fatima verament ġej mill-Madonna, xi jfisser? Ifisser illi jisma' number one għandna anke jekk xi ħadd jażel illi ifhem din ma tix tkun parti minn ħajtu, ma rid ikun prudenti li jtisma' jekk il-Knisja dil ħaġa aċċettata u qed tgħid li hija ġenwina, allura m'għandix diffikultà, jiena ma nistax naqbis il-Knisja u noħroġ nitkellem kontra jew maqgħu l-affarijiet taċ-ċajt. Sempliċement tgħid jiena din mhix parti mill-esperjenza spiritwali tiegħi u ħadd m'għandu jobbliga fuqek lanqas. Min-naħa l-oħra, jekk dak li jkun jixtieq jagħmilha parti joħossejha li dera approvata mill-Knisja bħal mija Fatima, xfuq Fatima qed nitkellmu. Xi ħadd irid jagħmel il-messaġġ ta' Fatima bħala parti mill-ispiritwalità, bħala parti mir-realtà tal-ħajja spiritwali tiegħu. Importanti li jifhem illi dan il-Knisja ma tħeġġinix biex ngħixuh mill-aspett ta' fidi, ġifieri xi ħaġa xina bil-forsi rid nemmina, imma mill-aspett ta' tama San Tumas d'Akwinu jagħmel din id-distinzjoni. Illi r-rivelazzjonijiet privati, allura id-delitt ta' Fatima, ta' Lourdes, ta' Santa Faustina, ħna Divina, irridu narawhom mill-virtu teologali tal-tama. Għaliex jagħmlu daw jaqbdu l-messaġġ tal-Vanġelu u jagħtuh prattika konkreta, messaġġ konkreta żminijiet li il-Madonna pereżempju jew Ġesu kien waslu dak il-messaġġ permezz ta' persuna, ġifieri jagħtuna tama f'ċirkustanzi. Pereżempju il-messaġġ tal-Madonna ta' Fatima eżisti jagħti tama fi żmien il-gwerra, f'dak li d-dinja kienet għaddejja minnu u f'dak li kellha tgħaddi minnu. Jiġifieri mhux għax ħażid ma dak li nemmnu jew ħadd naqqas xejn minn dan, imma tagħtina tama fiċ-ċirkustanzi partikolari. U għaldaqstant il-Knisja meta taċċettah min li jagħmlu bħala parti mill-ispiritwalità tiegħu itħares lejh minn dan l-aspett tat-tama. Nixtieq inħeġġeġ ħafna eżistiex anke f'dan iċ-ċentinarju ta' Fatima jista' jkollna min ikollna u jgħid u xi kappillan tiegħi m'għamel xejn fuq id-diritt ta' Fatima, u xi kappillan tiegħi ma jemminx, u għax id-drittu spiritwali. Dawn l-affarijiet il-Knisja tħallina f'libertà eżisti. Diversi papiet marru Fatima, il-Papa Franġisku għadu kif ħabbar li sejjer Fatima wkoll. Però Knisja ninsisti tħallina f'libertà u għandna nirrispettaw il-kuxjenza libera ta' kull individwu illi għalkemm Fatima u aċċettat mill-Knisja min irid jagħmlu parti mill-ispiritwalità tiegħu u min ma jixtieqx illi dik il-forma jagħmilha parti mill-ispiritwalità tiegħu. Ma jfissirx minn Fatima mhux parti mill-ispiritwalità tiegħu ma jħobbx il-Madonna, ma jħobbx ir-Rużarju. Qed ngħid dan għax xi kultant nintaqa' ma' estrimitajiet illi ma nagħmlu ġdid eżistijej. Għandha jkollna nimxu kif tmexxina il-Knisja. Jalla dawk illi qegħdin jilqgħu dan il-messaġġ ta' Fatima u jalla jkunu ħafna illi jilqgħu għax anke Knisja tħeġġiġna l dan nilqgħuh u ninterjorizzawh u jħalli l-ġid fina u fil-ħajja tal-Knisja u fil-ħajja tas-soċjetà. X'inhu l-messaġġ eżatt ta' Fatima issa nibdew naraw bil-mod il-mod fil-mixja tagħna f'dan il-programm. Waqt li nirringrazzjakom tal-li segwejtu dan il-programm mit-sena minn Fatima, ejjew nagħlqu flimkien dan il-mument li kellna b'talba li hija marbuta mad-diritt ta' Fatima, talba li tpoġġi lil Ġesu fiċ-ċentru ta' kollox. Nitolbu flimkien. Trinità
Qaddisa nadurawk. Alla tagħna inħobbuk fis-sagrament imqaddes. Il-Mulej jagħtikom islim.